Irridu nitilqu mill-kunċett tal-burden sharing u naslu għal-kunċett fejn ikonna shared investment, ġifieri il-pajjiżi Ewropej illi jinvestu fl-Afrika ħalli l-opportunitajiet għal dawk illi jkunu qed jaħarbu minn pajjiżhom, jaħarbu mill-gwerer, jaħarbu minn inċertezzi politiċi ma jkollhomx għalfejn jibqgħu jagħmlu hekk. Il-problema tal-immigrazzjoni hija problema illi qed tifni lil pajjiżna u ħafna oħrajn. Il-pajjiżi illi jridu naraw li qegħdin mal-frontiera li fl-Ewropa ma jridux ikunu ħedhom. Tkellimna diversi drabi anka illum stess u jiena insistejt illi pajjiżi żgħar bħal Malta ma jistgħux jitħellew waħedhom jerfgħu piżijiet ħafna ikbar milli jifilħu. L-NGOs illi dawk li huma ġenwini jridu ngħinuhom imma rridu naċċertaw li jsir skrutinju serju, robustu intensiv fuq dawk li abbużaw, dawk li jattreffikaw in-nies, dawk li problema li hija reali u ħadibqa' tikber qed jutilizzawha għal gwadan pekunarju tagħhom personali. Dak li huwa ir-ritorn effettiv umanitarju imma illi jaħdem effiċjenti ta' dawk li mhumiex eligibbli għall-eżilju. Irridu naraw li jkun hemm sistema illi dan huwa wkoll il-5 punt li qajjimt ma jkunx biss negozjati ad hoc bej pajjiż u ieħor ma jkun hemm leġiżlazzjoni ċara, regolamentazzjoni ċara Ewropea li tipprovdi li jkun hemm strutturi ta' kif bihom aħna nkunu nistgħu nikkumbattu l-immigrazzjoni illegali. Da kollu kienu l-bażi ta' 5 punti prinċipali li jiena kont ktibt fitra lill President tal-IPP Joseph Doll f'Settembru illi għadu kif għadda u lillum kellna okkażjoni niddiskutuh fis-summit illi għadu kif spiċċa issa tal-IPP ġewwa Brussell.